Niselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza. Grazzi tal-feedback li tatuni dwar dan il-programm kemm fuq Facebook ta' Kuxjenza u anke Instagram. Illum se niddedika il-programm għal suġġett li dwaru hemm bżonn ħafna kuxjenza. Dwar il-taqsima ta' renal unit fl-Isptar Mater Dei li tagħmel xogħol imprezzabbli mal-pazjenti tagħha u anki dwar it-trappjanti tal-organi. Illum għandi persuni li hemm minnhom kienu pazjenti iżda hemm oħrajn li taw organi u għandi wkoll persuna li bħalissa hija pazjenta tar-renal unit u tmur trattamenti tad-dialiżi. U għandi wkoll charge nurse mir-renal unit. Ħanibda bl-istorja iżda ta' Amy. Amy, inti l-ewwel grazzi li aċċettajt li tkun magħna, jiena lilek nafek minħabba illi naf l-istorja tiegħek u għamilta wkoll għall-aħbarijiet. Inti għandek storja interessanti ħafna. Inti kont pazjenta tar-renal unit u ingħatajt żewġ tikliwi. L-ewwel waħda mingħand il-mama u t-tieni waħda mingħand oħtok. Spjegali ftit il-bidunet meta bdejt tkun pazjenta tar-renal unit. Mela, jina fil-2001, meta ġej diagnosed end stage renal failure, ġifieri l-kliwi waslu fi stadju li ma jistgħux jibqgħu jiffultraw id-demm. Dak iż-żmien St. Luke's sewwa kien kont imwar trattament ta' dialysis St. Luke's. U mbagħad offrit tatni kilwa l-mami. Dak iż-żmien kien żmien qasir, isni ma tantx għamel daqshekk żmien fuq dialysi, kont għadni ma kellix tfal, jiġifieri kont isni l-aħbar xorta ma ħadtix tajba, imma jisni stajt inkampa, taf kif ma kellix tfal, tmur erba' darbiet, 3 darbit fil-ġimgħa tagħmel 4 sigħat, jiġifieri mhix faċli. U mbagħad ħadt il-kilba tal-mami u ftit wara kelli tfal, kelli żewġ tfal. Biss mbagħad din il-kilba damet li 14-il sena u fl-2014 waqfet taħdem, ġifieri kien hemm rejection. U hemmhekk ġej spiċċajt fuq il-dialysis Mater Dei. Kien żmien diffiċli ħafna, tgħidli ġa għaddejt minn l-ewwel darba ma kelli żewġ tfal, allura tinkampa ma' tfal. Tella iż-żmien għax hemm niftakrek jiġifieri qabel ma għamilt ħadd it-tieni kilwa. Ir-reġija tella filmat ta' meta konna ġejna naraw qed tieħu d-dialiżi u li rrid ngħid huwa fil-fatt evidenti wkoll mill-filmat il-ġilda tiegħek kienet skura ħafna. Fil-fatt illum meta ġejt għatlek laqas araftek għax veru ġej differenti. Ġifieri mbagħad hemmhekk kien il-proċess meta inti kont attendi renal unit u kont attendi 3 jew 4 darbiet fil-ġimgħa. Ara, jiena fl-2014 meta marret lill-kilba għamilt 3 tipi ta' dialiżi. Kont immur il-hemodialiżi jiġifieri attendi 3 darbiet fil-ġimgħa. Mbagħad provajt ukoll nagħmel id-dialiżi d-dar, jiġifieri kelli magna, tifhem jgħidu l-APD machine, kont neħel magħha u nitnaddaf waħdi ġast flaxija biex inkun matul il-ġurnata mal-lejl biex inkun independent matul il-ġurnata nkompli mat-tfal. U għamilt ukoll is-CAPD jgħidu fejn inti jkollok isu fetħa bekk jinqasamlek taħt il-peritonjum taħt iż-żaq, tinqabadlek isu pipe u kont nagħmel il-boros ukoll. Titnaddaf bil-boros. Eventualment mbagħad oħtok tagħtek kilwa u xekk fl-2016 tnajn tajjeb u hemmhekk kont għadek ovvjament ma rċevejtx. Il-kulur tal-wiċċ kif spjegajt inti jkun għax inti d-demm ikun valenus, ikun tossiku għaliex inti il-kliwi huma filters, ma jibqgħux jiffiltraw id-demm. Allura inti dak il-demm valenus kollu inti jibqa' hemm ġew, anke pipi ma nagħmlux qed tifhem. Infatti id-dialiżi dak li hu li inti tiffiltra d-demm maħmuġ u tarġa' tdaħħal demm nadif. Isek għandek artificial kidney bażikament. Kif inbidlet ħajtek ħalli issa ngħaddu għall-istejjer l-oħra? Kif kont titkellem qabel, ħajti tinbidel speċjalment il-fatt li ma tistax tixrob hija kera. Il-fatt li inti tittillimita kemm tieħu likwidi, meta ngħidu likwidi n-nies jaħsbu li ilma, inti għandek il-aġin li talli, għandek is-sopop, anke jekk tagħmel xi ġeli, xi frott, dak kollu huwa likwidu qed tifhem dak kollu tittillimitaħ għal litru kuljum. Plus li mbagħad għandek ċertu bħal banana, spinaċi, potassium tittevita għax inti ma jibdix jibbilanċja sew il-minerali fid-demm tiegħek. Ovvjament inti matul iż-żmien sirt esperta. Eżatt. Plus li hemm il-problema l-oħra li nħobb ħafna nawm. Li kienet għalija kienet stallet, ġifieri ma tistax tgħum ma tiġix. Għax jiena kont mqabda pipe hawnhekk. Meta kelli CAPD kelli pipe ġożaqi. Alla rid noqgħod attenta ma nistax inxarbu qed tifhem kienet vera jibsa lija. U anke l-kwalità tal-ħajja tkun fqira għaliex inti kelli d-demm baxx, jiena kont mmur ta' spiss nieħu d-demm, qed tifhem, kont nieħu anke injection biex intella d-demm għaliex lipo għaliex jiena kelli d-demm ħafna baxx, fimt.
Għaliex inti ma tibdex tipproduċi eritropoietin li hija tip ta' sostanza li tħaddim il-ċelluli ħomor, tifhem? Allura kont ikun ħafna jien ħafna bla saħħa. Issa ħabba li grazzi għal oħtok għandek il-kilwa. Issa kull ma għandek kif mhix il-kura għal dejjem, tifhem, mhix kura eterna il-trapjant. Jiġifieri inti tittuħdaw tip ta' mediċina li huma immunosuppressants li inti l-immune system tiegħek dejjem titbaxxa. Xiġifieri noqgħod attenta fejn immur, folol qed tifhem, noqgħod attenta x'niekol, jiġifieri hemm riskju li ma timraċ. Eżatt, għax inti mbagħad l-immune system tiegħek tkun compromise, tkun baxxa ħafna, ma tibdix bħal ta' ħaddieħor, ma tkunx b'saħħitha. Imma ovvjament il-fatt li teħles mid-dialiżi, tifhem, il-fatt li tħossok b'saħħtek, il-fatt li tapprezza li ħafna nies laqas japprezzaw pereżempju li inti tmur fit-toilet tagħmel pipi, hija xi ħaġa for granted għalikom. Ħanejt il-verità, ġifieri, honestly, jiena onestament, grazzi għalik u għall-pazjenti oħra, tallimt ħafna u għadt ma kemm tittapprezza li għandek din il-ma u tixroba. Tista' dwar dan nitkellmu ma' Neville. Francesca, grazzi, Francesca, intu wkoll għandek storja interessanti. Inti ltqajt mal-partner tiegħek, ma' sieħeb tiegħek, Robert, u xek. U eventwalment inti spiċċajt tagħtih kilwa. Spjeġika li ftit l-istorja. Mela bażikament jiena ltqajt ma' Robert fl-2020, dak iż-żmien kien diġà fuq id-dialysis u kont naf ġifieri li kien fuq il-magna tad-dialysis minn qabel ma bdejna noħorġu flimkien. Però jiena nemmen li l-marda ta' Robert ma tiddefinixxiex. Robert huwa aktar minn hekk, minn bniedem li mar bil-kliewi. U għal-bidu jiena kont naħseb għax jiena donatur tad-demm ukoll. U waħda mill naraw waraj qed naraw il-Robert fil-fatt forsi mbagħad jitlaqha fuq l-iskrin biex naraw aktar sew hekk dak huwa Robert, biex in-nies inqas jifhmu minnu. Sewwa kom. Waħda mill-affarijiet as a first step biex inti tkun tista' tkun match irid li id-demm ikun l-istess. U jiena kont naħseb li minix l-istess blood group ta' Robert. U pers li kont imurnat id-dem, darba minnhom ċempluli li kellhom bżonn id-dem tiegħi u qaluli li actually kont O positive. U jiena kont minn għalija li jiena I negative. U Robert huwa O positive. U konna ġiġa sena noħorġu flimkien u dakinhar li sirt naf li jiena O positive, qatt mela jiena nista' nteħkillu allura. U ċempiltlu għalli le u marriċ. Akkosta kollox marriċ. Dak ritrat meta kont l-isptar biex taħir kilwa. Sijaw nofs wara li ħriġ tlajt mit-teater dak il-ritrat ħattu. U marriċ akkosta kollox, imma jena ndira sijibsa, għatlu le, għatlu la nistanejnek, għatlu għammu l-intuduwet u niftakar kont għamilt appuntament ma' Paul li huwa l-ennu liħor tal-Rinal u bdejt il-proċess ta' testijiet li sentej sħaħ. Għax bdejt testijiet Novembru ta' 2021 u l-operazzjoni saret Novembru ta' 2023. Ma tajtix lilu dirett. Ma tajtix, għal-kem ovvjament xtaqt natja lilu dirett, pero ma konniex a good match xejdulu. Allura, l-ewwel darba f'Malta ħadna sem fil-Pairing Exchange Scheme ġal-Ingilterra, fej bażikament jiena tajt il-kilwa tiegħi ġapul biex hu jkun jista' jirċievi kilwa jekk ma jkollok xi ħadd li jagħti inti ma tistax tirċievi. Sekk domino effett. Qatt ma smajta jiena ġifieri li ġara li mela allura inti ma stajx tagħtih il-kilwa kemm ġifiera xtaqtu għamilt kollox, tlajtu l-Ingilterra, ħadtu sem f'din l-iskema u ingħata kilwa wara li instabet match biex inti tagħti l-kilwa u inti għadek għastaf min kienet il-persuna li tajt il-kilwa. Qabel dak huwa parti mill-proċess, qabel l-operazzjoni ma tkunx taf il-min se tagħti il-kilwa, ġifieri inti ġast poġġiha ġal-pool u joħodha xi ħadd li huwa match miegħek. Wara l-operazzjoni, il-recipient tiegħi kitbit li jitra u batit li keychain ukoll. Mara mammi ta' 5 tfal. Qiegħda l-keychain. Iva. Ta' 5 tfal. Forsi r-reġija tista' turihom il-kamera jiżżumja ftit biex naraw din u x'kitbitlek fuq din il-keychain. Fuq il-keychain miktub the greatest hero I never knew was the organ donor who saved my life. U li ftit forsi avolja żgħira, diffiċli biex tkun naqraw il-kliem. Imma dik il-keychain żgur li għalik hija imprezzabbli. Ħafna. Li inti salvajt ħajja. U Robert kif inhu? Tajjeb ħafna grazzi tal-. Ġifieri rnexxiet ukoll. Iva, l-bidu kellna bidu ibes għaliex kellu sfortunatament rejection, però thankfully bil-mediċina u l-avvanzi llum tax-xjenza irranġajna. Jinsab tajjeb, prosit. Neville jiena nafek għax kollega tiegħi inti taħdem magħna. U l-istorja tiegħek nafa ftit għaliex jiena niftakar Ġozett. Illi kont nara lil Neville u kont ngħid f'qalbi jiena mhux qed narah b'saħħtu għax kellu kuluru kien vera skur bħalma kienet Amy.
U kont ngħid imma mhux ħanitkellem u għax mhux prudenza ġifieri da. Meta eventwalment smajna illi qed imur għad-dialiżi, hemmhekk qed mela sewwa. U meta ġejt lura tiftakar Neville? Iva, niftakar. Kont qedlu xi ġmilta wiċċ għandek illum, kemm għandek ġilda f'xara, kemm qed tidher sabiħ. Neville, kemm ilu dan li bdejt inti? U inti kellek sinjali jew? Ejwa, kelli sinjali. U ma tajtx kasom jew x'ġara? Ma kontx naf x'inhu ma eżattament. X'bdejt tħoss? Toħta nifs? L-iktar. Rejection tal-ikel? Ovvjament għax kien kun mimli bil-ma. U kemm ilek issa ta' pazjent ta' renal unit? Minn jannar tas-sena l-oħra. Eżatt. U rejection tal-ikel, ħafna, spiss. Ovvjament għax kont nkun mimli bil-ma allura. U kont tkun għajjen, ux? Iva, ħafna. Taf li ġiliet li inti għawek fuq il-posta xogħol? Iva, ġiliet lek. Kont tgħidli kemm qed inħossni għajjen? Interessanti. U ġieħ kbir, kull-imkien ġibi. Umbat, eventualment, f'jannar tas-sena l-oħra kien hemm affarijiet mhux normali fil-figura tiegħi. U mort l-isptar. U x'sabulek? U ħaġa qalu li ikli mhux ma baqgħux jaħdmu u ntlejt bl-ilma. Bl-ilma, tnejn li huma. Il-laħwa. U hemmhekk qed naraw dawk ir-ritratti grazzi għal Ġożett li qiegħda magħna, hemmhekk inti tkun qiegħed mistrieħ tagħmel 4 sigħat ir-renal unit biex inti ovvjament jitnaddaflek id-dem. Kemm il-darba tmur fil-ġimgħa? Kull 3 ijiem. Kull 3 ijiem titmur u tagħmel 4 sigħat. Eżatt. U inti għatlek xorta tiġi għax-xogħol wara għatlek kif sir nexxilek għax naf li kull pazjenti li għaddim id-dialiżi jkun qisu mar ġurnata fil-ġebel jgħidu taħt ix-ximx. Hekk jgħidu, minti tgħidli għal-menu inna nistrieħ. Iva, jiena bħalma taf inti jiena naħdem ngħid hawnhekk. U allura meta mmur hemmhekk bej lejja tax-xogħol wara xogħol. Ovvjament imbagħad dak il-ħin tal-4 sigħat prova noqgħod ħin taraqda hemmhekk. U allura ikun qed nistrieħ kemm minn wara x-xogħol u fissa se nistrieħ mill-effett tal-magna wkoll. U għad tara r-riżultat, tħossok aħjar? Ħafna, l-appetejt improvja ħafna. Ovvjament dik lejja telqa li kellha qabel. M'għadix. M'għadix hemm. Bħalma tinti sessa tkun differenza anke fil-ġilda. Dawk l-aktar affarijiet naħseb li ħassejt differenza fihom. Proset. Ġożett, Neville pazjent wieħed mill-ġodda, però intom għandkom pazjenti li ilhom jiġu snin kbar. Grazzi tax-xogħol tiegħek u tal-kollegi kollha tiegħek tar-renal unit. Illum il-ġurnata bej wieħed u ieħor kemm għandkom pazjenti? 265. Ħafna. Però mhux kollha li jiġu għad-dialiżi u xi. Dawk kollha. U mbagħad għandna 8 oħra li jiġu jagħmlu t-trattamenti d-dar ġifieri nsegwuhom. Dik il-magna li twaħħalha matul il-lejl. Dik x'tissejjaħ? Dik għandek jew APD, Automated Peritoneal Dialysis li tagħmilha matul il-lejl, ikollok 9 sigħat jew 10 sigħat treatment intu wrieqed, jew inkella tagħmilha manwal. Ġifieri jkollok line, Tenchkov, PD line, fejn hemmhekk ikollok konċentrazzjoni ta' zokkor fejn tixbet l-ilma żejjed u it-toxins. U hemm boros differenti skont kemm għandek kemm inti overloaded, bażikament. Però il-maġġoranza qegħdin jagħmlu l-hemodialysis. Xi tfisser hemodialysis? Fejn bħal Neville li jiġi darbtejn 3 fil-ġimgħa jew kull 3 ijiem, fejn hemmhekk għandna mal-265 pazjent. Żdiedu l-patients, għandna ħafna barranin ukoll, il-post xkejken sar, id-demand hija kbira ħafna, ma tistax tħalli l-ħadd barra, għax din hija life saving, ma tistax tħalli il-persuna mimli bl-ilma tagħmlu, aħna naħdmu on call ukoll. U l-etajiet ivarjaw bej wieħed iżgħar pazjenti li għandkom. 16-17. Għandkom pazjenti ta' 16? 16-17 xi ħaġa li għandna niżgħar. U l-iktar wieħed li għandu over 80, 85, 88. Anka ta' disejn li jagħmlu.
Għax inti tara l-activity daily living tiegħu jekk da bniedem għadu indipendenti, ittieħ il-treatment, ittieħ il-dialysis biex ikompli ħajtu fl-aħħar mill-aħħar. U bħalissa ħanaqbdu ftit ma' suġġett ieħor. Il-trappjanti, mela, kif taħdem is-sistema? Jekk jiena pazjenta tiegħek u qed nagħmel bħal Neville il-hemodialysis, jien irid ngħidlek nixtieq li ningħatak ilwa jew inkella intom tissuġġeruhom lill-pazjenti. Bażikament kif tibda, l-ewwel ġurnata tibda dialysis, inti tkun isa listit. Tkun fil-lista. Issa mhux kulħadd il-265 mhux kollha qed jistennew trappjant, mhux kollha huma kandidati għat-trappjant. Għax inti skont il-kundizzjoni tiegħek. Skont il-pazjenti tagħna għandhom ħafna comorbidities, għandhom ħafna problemi li jekk ħaddihom killu ħażdidilhom aktar problemi. Allura min huwa kandidat għat-trappjant li jsir workout mill-kurrugu tagħna frekwenti wkoll fejn jara dan x'għandu bżonn jekk għandu bżonn echo biex jara li huwa fit biex meta tinqala kilwa insejħulu bażikament. Aħna kull 3 xhur Marja nieħdu l-HLA huma leukocyte antigens biex naraw il-kompatibilità tad-demm meta jkun hemm xi ħadd mejjed, meta jkun hemm xi ħadd kataverik fl-ICU. Għax aħna kilwa tista' tingħata minn xi ħadd ħaj u tista' tingħata minn xi ħadd li għadu kif miet. Inti għandek 3 bażikament, għandek kataverik xi ħadd mejjed l-ITU fejn hemmhekk huwa brain dead totalment, fejn isiru żewġ testijiet, għax inħobb ngħidha di, żewġ testijiet f'ħinijiet differenti fejn dan jindika li huwa brain dead, fejn hemmhekk jibda l-proċess ta' trappjant. U mbagħad għandek life related xi ħadd trid titik kilwa lill-partner tiegħu, lill-oħtu, ħuħ, whatever, u għandek is-Samaritan. Samaritan irid jagħti kilwa li jkollna forsi wieħed f'sena ma jkollniex ħafna. Irid jagħti wieħed anyone li taqbel miegħu jagħtijielu, bażikament. Kif għamlet eventwalment ġiġġiet Franceska. Franceska, inti ftit tal-jemilu rajtek fil-Parlament tikkampanja fuq l-opt-out. Spjegali x'kont qiegħda tajt. Mela bażikament din is-sistema diġà hija eżistenti f'pajjiżi oħra, fosthom l-Ingilterra. Jiena tul ix-xhur li domna l-Ingilterra stajt literalment naraħħa u nara kemm is-sistema tajba. Bażikament meta xi ħadd imut, automatically jiġi kkunsidrat li huwa organ donor sakemm dak il-persuna ma jkunx għamel opt-out, ġifieri jgħid le jien ma rridx mela jrid imur jinkiteb opt-out rather than opt-in bħalma hija sistema eżistenti bħalissa Malta. Inti meta bniedem u dejjem irridu nikklarifikaw Marja li mhux kull min imut automatically ħajjittoħdu l-organi għal xiex. Għax hekk inti sfortunatament jien naf ikun cancer patient li jkun irċieva kimo tul ħajtu, dawk l-organi ma jkunux għadhom tajbin. So jekk xi ħadd waqa' sobtu miet, l-organi jmutu within a few minutes għax once li qaf il-blood supply għall-organi, mela allura dawk ma jittieħdux laqqas. So bħalma spjegat aktar kmini Ġożett irid ikun xi ħadd li qiegħed l-isptar daħal with a heartbeat u eventually forsi spiċċa brain dead. So l-istanti fejn jistgħu jittieħdu l-organi dejjem jimminimizzaw ruhom. U għalhekk hija tajjeb għax ma tantx hawn Malta għall-popolazzjoni tagħna ma tantx għandna. Il-formula u tista' timliha online. Ekku. Kemm għandkom bħalissa organ donors li reġistraw? Reġistrati hemm għax iċċekkjajt il-bira 29,000 u rib is-700. Huwa ftit ħafna mqabbel ma' popolazzjoni ta' kważi. Il-liġi daħlet fit-2016, ġifieri għadna l-bot. U inti taqbel ma' l-opt-out? Jiena kif kont qed inkellem il-Franceska, jiena li l-ewwel waħda li nktibt biex inkun organ donor. In-nies tittarafhom, irid isir ħafna awareness, ħafna education, għax inti qisek qed tgħidilhom in-nies. Jien għandi dik tiegħi imma in-nies titfehmhom għax inti qisek jekk forsi toħroġ opt-out, isek qed tgħidilhom dak huwa inti issa sirt tal-gvern, ġifieri jista' jkun hemm nies xettik li jaraw anqara ambigwa l-affari. Tista' tagħmel opt-out, Tista' tagħmel opt-out, bażikament. Hemm triq. Ma tkun tlif xejn. F'dik l-opt-in tagħna ġifieri hemm min għax saqsejta wkoll il-director ġieli jagħmlu opt-out minna li ma jkunux iridu imma ftit ħafna hemmi li ma jkunux iridu jkunu donaturi. Però meta jmut xi ħadd aħna dejjem insaqsu. Xorta l-avor ikun
miktub, ikun reġistrat. U bħalissa kemm għandkom fil-lista ta' biex jgħat jistennew? Għanna bej design, dejn 85 dejn. U operazzjoni ta' trappjanti siru jew le u kemm isiru fis-sena bej wieħed u ieħor? Bej wieħed u ieħor ikonna dawk it-8. 8 li ġili 10. U l-maġġoranza naħseb ikunu familjari jew inkella jkun hemm ukoll dawn. Bejn qed ngħidlek kataverik xi ħadd imut lajtiju. Terġa' 8. Għax imbagħad l-oħrajn life isu similarità. Dejk ikollok dawk il-8-10 wkoll li jkun irid jagħtih il-mara il-ħuħ kifettu mhux xi ħaġa li pereżempju hemm proċess, naħseb Franċeska taf, li għalkemm jiena rrid nagħtiha l-ħija xort hemm proċess, xort hemm jiġifieri medical test profond u anke jidħol psychological support li jiena nkun mentally stable li jien naf x'jiena nagħmel. Jiena mhux jgħaddi mbagħad 6 xhur sena u ngħid il-aħwa x'għamilt, jiġifieri hemm proċess, hemm kumitat ukoll low-tech fejn dan jaraw inti li vera trid tagħti u ma jkunx hemm interessi ta' flus, ma jkunx hemm business matter li meta tagħti xi ħadd. Ekku, biex nifhmu aħjar it-tbatija ta' mi semmietu ħut minnhom fil-fatt. Jiena nafu ma għamilt diversi programmi ma ħafna nies ma japprezzawx is-saħħa illi kifet qalet Amy li jien għandi tazzilma għandi laċ u nista' nixrob. X'inhu huma l-limitazzjonijiet, it-tbatijiet ta' persuni li jkunu fuq id-dialiżi? Ara kif edna, aħna nħidu ħafna affarijiet for granted. Ġili anke ngirgru jekk jaqbadna toilet ngħidu tant kemm huwa for granted li ejma għajtlek issa jiena m'għandix problema għax nagħmel toilet, imma rat id-differenza. Imma tant kemm nieħdu affarijiet for granted li xejn mhu xejn li forsi ma nagħtux każ is-saħħa tagħna kemm hija ta' valur, kemm hija importanti, li xi kultant hemmhekk meta xi ħadd minn tal-familja jaqaf on dialysis, tara inti id-differenza, tara kif kien qabel, u tara tgħid ma nistgħux insifru fejn irridu, speċjalment on dialysis, inti jekk ma jaċċettawx il-klinik ta' barra, ma tistax issiefer. Għandek ħafna limitu ta' ikel, ta' frott, fis-sajf aħna għandna frott tajjeb, ma tistax tikol fl-aħħar mill-aħħar il-frott tajjeb li għandna. U jiena onestament Amy għalmetni immens u pazjenti oħrajn. Ikun is-sajf u tkun is-ħana u inti jkollok iktar aċċ qed nara l-Neville batejt minna das-sajf. Iva, ħafna Marija. Konniex is-silġ, konniex is-silġ u noqgħod indawru ma' xufrejja hekk. Jibsa. Spjegali ftit, Neville. Inti limitat kemm tista' tixrob, toqgħod attenti li jekk ħadd ngħidu tat-selma ma tieħux nej, meta qabel kont nieħu nej, u ġieli. Kemm jogħġbok, mhux hekk? Eżatt. Hemm affarijiet oħra bħalma qalet, jiġifieri hemm frott ġelat ukoll jmur likwidu. Ġifieri fis-sajf ħajamillek limit. Limita ruħak minn ħafna affarijiet. U tkun fuq dieta partikolari wkoll, ġifieri ma tistax tikol kollox? Le, toqgħod attenti li ċertu affarijiet speċjalment fejtlu likwidi, kemm huma brodi fil-Renal Unit għandhom is-servizz tal-dietitian ukoll nutritional fej jgħinhom x'tip ta' ikel għandhom jieklu u x'tip ta' ikel għandhom jevitaw. Mela, għal dawk kollha li qegħdin id-dar jisimgħuna, il-prevenzjoni importanti ħafna. X'inhu huma dawk l-affarijiet li inti tista' tagħllem dwarhom biex il-kliew inżommuhom iktar b'saħħithom? Bażikament persuna tista' bqar darba f'sena tuħu it-testijiet tad-demm u anke urine output, urine testing, sorry, fejn jiċċekkja il-PP jekk għandix proteins, hija importanti ħafna wkoll. Imqar darba f'sena, speċjalment jekk ikollok xi ħadd fil-familja. Jekk ikollok xi ħadd li ġiġa qiegħed on dialysis, jew xi ħadd li kien diabetic jew pressjoni għolja li kkaġunaw li waqgħu renal failure, dawk iktar rridu jagħmlu sforz li jagħmlu daw iċ-check-up. Aħna fil-fatt kull sena f'Marzu mill-10 sal-14 ta' Marzu fil-foyer ta' Mater Dei niċċekkjaw il-zokkor, blood glucose u anke BMI u l-pressjoni, fejn hemmhekk nagħtu tarfin
li dak il-persuna li forsi laqqas taf li għandha zokkol, laqqas taf li għandha pressjoni għolja. Allora ovvjament importanti xwieħed jiekol u xek. U fil-fatt ring the bell isman di zokk aspat naf bih, iċċekja, erġab qasegwija, mhux ta' darba u jekk inti taf li sabulek it-zokkoroli u l-pressjoni b'qasegwija u mhux ma tagħtix każ. Tajjeb lax is-saħħa ma tġibix. Xi kultant ngħidux m'għandix ċans. Ma' 4 sigħat fuq dialysis ikollok tagħmilhom. Trid u ma tridx, għandna nies bit-tfal żgħar ikollhom jiġu għat-trattament, minn ma tistax tgħid u jekk inti mmissjajt u tgħid għax m'għandix aptit, issa qed tisfida lilek, l-għada ħadbati għax ħadd intela il-pulm il-brilma kif beda jgħid, forsi jkun imdardar għax ikollok dawk it-toxins, u it-toxins jridu joħorġu minn ximkien. U bid-dialysis jridu joħorġu fl-aħħar mill-aħħar. Ekku, jiena llum 8 ta' Marzu ftit tal-jiem oħra ovvjament se jkollkom din il-kampanja għaddejja fosthom dak li għad fil-fajjer u xek tal-isptar Mater Dei. Jiena nirringrazzja lilek u t-tim kollu tiegħek, nselli għal Paul Kallejja wkoll li huwa bħalek u xek il-charge nurse fir-renal unit u l-kollegi kollha għax naf kemm huma ħelwin mal-pazjenti kemm il-darba ġejt u sagwejt kemm ikunu ħelwin il-pazjenti għarrijin, il-nurses. All right, jiena nirringrazzjak Josette, grazzi Neville, grazzi Amy u grazzi Francesca wkoll tal-ħidma tiegħek ukoll anka bris it-trapjanti tal-organi. Dan huwa Kuxjenza, morru fuq il-paġna ta' Facebook ta' Kuxjenza u anke Instagram fejn issibu anka aktar informazzjoni u anka kif kun tista' tirreġistra għall-organi. Jiena nirringrazzjakom, grazzi lil Litio Farrugia d-direttur, grazzi l-crew tiegħi li għandi fl-istudio kif ukoll dawk li qegħdin fil-control room. Grazzi u nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla.